Il-paċi fil-Mediterran hija wkoll prerekwiżita l-istabbiltà globali. Dan kien kliem il-President George Vella waqt lecture li għamel lill-istudenti tal-Kulleġġ tal-Ewropa u lill-parteċipanti tal-Akkademja Diplomatika tal-Unjoni Ewropea fi Braġis bit-titlu Rethinking the Mediterranean. Fid-dawl tal-aħħar żviluppi fir-reġjun, il-President Vella ffoka fuq il-Mediterran u x-xenarju tas-sigurtà fil-viċinat tan-nofsinhar tal-Ewropa. Il-President Vella qal li l-baħar tagħna huwa ta' bilħaq ġibjun tal-insigurtà u spjega kif is-sigurtà fir-reġjun tiddajjef minħabba 3 theddidiet ewlenin: il-konflitti u l-insigurtà politika, it-theddid latenti għas-sigurtà bħal l-inugwaljanzi ekonomiċi, il-migrazzjoni irregolari u traffikar ta' bnedmin u kwistjonijiet orizzontali bħalma huma t-tibdil fil-klima, is-sigurtà tal-ilma u l-falliment tal-uċċuħ tar-raba, l-insigurtà tal-ikel u tal-enerġija u t-tniġġis tal-baħar. Il-waqt li enfasizza li r-riżoluzzjoni tal-konflitti u l-isforzi ta' medjazzjoni jridu jsiru l-prijorità kollettiva tagħna, il-President Vella qal li hekk kif il-komunità internazzjonali qiegħda tissielet għal soluzzjonijiet, il-konsegwenzi umanitarji ta' gwerra u konflitti insensati qegħdin dejjem jiżdiedu. Waqt il-lecture tiegħu il-President saħaq fuq l-importanza li jiġi stabbilit qafas ta' kooperazzjoni fuq l-istess livell ma' sħab reġjonali. Filwaqt li komplejt li qabel mal-pajjiżi fil-Lvant Nofsani u r-reġjuni tal-Afrika ta' fuq iħossu li qed jiġu trattati b'mod ugwali, il-kooperazzjoni multilaterali ma tistax tirnexxi. Il-President Malti qal li l-iskambji mal-kontropartijiet iridu jkunu dejjem xprunati minn ħerqa li nifhmu billi niftħu l-orizzonti tagħna l-opinjonijiet tal-parti l-oħra. Ma nistgħux nimponu l-idejat tagħna fuq ħadd ieħor. Nistgħu naslu biex nifhmu biss permezz ta' dijalogu bejn partijiet ugwali. Il-President Vella ħeġġeġ li l-istudenti jipparteċipaw b'mod attiv f'attivitajiet ċivili taż-żgħażagħ filwaqt li jarfu li l-futur tagħna huwa kollu f'idejhom. Huwa appella wkoll sabiex iż-żgħażagħ ibidlu n-narrattiva u l-azzjoni preżenti u ma jibżgħux jitkellmu dwar il-paċi anke meta dan ifisser li jmorru kontra l-kurrent.